Persuni li jbatu minn kundizzjonijiet severi bħall-ALS se jkollhom il-possibilità li jerġgħu jsemmaw leħinhom b'sistema innovattiva ta' Brain Computer Interface. Dan il-proġett li tnieda f'Darbjorn se jkun qed jitwettaq fuq perjodu ta' 24 xahar b'finanzjament ta' 255,000 euro mis-Segretarjat taż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. L-Inġinier Tracy Camilleri li qed tmexxi dan il-proġett spjegat kif permezz ta' din is-sistema persuni li ma jistgħux jitkellmu jew jimxu ikunu jistgħu jiktbu messaġġ, jinteraġixxu fuq il-midja soċjali jew iwettqu komunikazzjoni bażika bħal iva jew le. NeuroBCI juża s-sinjali dirett mill-moħħ biex jagħtilok li persuna tikkomunika jew ma' applikazzjonijiet fuq computer jew tikkontrolla apparat fl-ambjent tagħha. Dan kollu jsir permezz tal-moħħ biss. Maria Formosa, segretarju eżekuttiv tal-Fondazzjoni ALS Malta, qalet li dan il-proġett hu pont bejn moħħ brillanti u d-dinja ta' madwaru. Dawn il-proġetti jiswa ħafna flus, ir-riċerka tiswa ħafna flus għalhekk fil-maratona li ġejja fil-31 ta' Awwissu ħankunu qegħdin niġbru d-donazzjonijiet tagħkom li ser imorru għal proġetti bħal dawn u l-proġett tar-Respite. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Tsoparditanti qal kif dan il-proġett hu eżempju ċar ta' rivoluzzjoni li tirrestawra sens ta' libertà u identità personali għal dawk li għal snin twal ma kellhomx mezz ieħor ta' komunikazzjoni.